Id-Dar tal-Providenza għaddejja b'ħidma biex matul is-sena d-dieħla tiftaħ dar ġdida fil-komunità għal persuni b'diżabilità, dar li mistennija tiftaħ fil-Balluta. Dan apparti li mistenni jibda x-xogħol ta' twaqqih u bini mill-ġdid ta' residenza oħra li ngħatat b'wirt lid-Dar tal-Providenza f'Ħaż-Żabbar. Ħabbar dan id-direttur tad-Dar tal-Providenza Fader Martin Mikallef kif it-tlieta nataw id-dettalji tal-Maratona annwali illi ssir fl-ewwel tas-sena. Maratona li se tkun imprezzabbli mhux biss biex jinġabru l-fondi li jsostnu l-ħidma tad-dar imma wkoll twassal biex jiżdiedu s-servizzi offruti. Huwa l-ħsieb tagħna li nkomplu niftħu iktar djar fil-komunità illa għaliex nemmnu li fil-komunità il-persuni jistgħu jgawdu minn dak kollu li toffri il-komunità, jistgħu jgħixu ħajja iktar indipendenti u jistgħu jkollhom ukoll servizz iktar personalizzat. U għaldaqstant hija x-xewqa tagħna li nkomplu anke s-sena d-dieħla niftħu iktar djar, se nkunu qed niftħu dar fil-Balluta u kellha jrid nkun qed nibdew xogħol ukoll fuq dar ġewwa Ħaż-Żabbar. Ix-xogħol fir-residenzi ġodda fil-komunità ikomplu ma' dak li diġà sar fl-aħħar sena b'investiment uman biex titmexxa l-pixxina terapewtika l-ġdida, installazzjoni tal-lif ġdid fid-dar l-ġdida fil-Balluta u tnejn oħra f'Villa Papa Giovanni, music room ġdida, in-service training u group supervision għal ħaddiema kif ukoll proġetti ta' manutenzjoni, xiri ta' air conditions, kif ukoll apparat ieħor. Iżda x-xogħol mhux se jqaf hawn, apparti li x-xogħol li għaddej irid jitkompla u s-servizzi offruti mistennija jiżdiedu, id-Dar tal-Providenza se tkompli b'xogħol ta' refurbishment ta' lift ġdid f'Dar Żernieq, żieda fil-professjonisti u aktar taħriġ għal ħaddiema kif ukoll investiment f'infrastruttura ġdida għall-IT. Il-Maratona festa ta' ġenerożità ssir nhar l-ewwel tas-sena u tiftaħ b'quddiesa mmexxija minn Monsinjur Charles Xikluna fid-9 ta' filgħodu. Matul il-jum net television jingħaqad mal-istazzjonijiet ewlenin ta' pajjiżna f'xandier diretti, inkluż l-ispettaklu ta' varjetà fuq il-palk prinċipali li jibqa' għaddej sa nofs il-lejl.